F'sena ta' pandemija, id-Dipartiment tat-Tindif uża mal-10 miljun litru ta' ilma frondi ta' fumigar u tindif fit-toroq u spazji pubbliċi. Is-sibt filgħodu dan l-istazzjon segwa l-ħidma imprezzabbli ta' xi wħud mill-ħaddiema fih dan id-dipartiment. Fit-toroq ta' Birkirkara rajna tindif isir bilma mħallat ma' kimiċi li joqtlu l-mikrobi. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tat-Tindif qal li hemm numru sostanzjali ta' ħaddiema iffukati biss biex jiffumigaw it-toroq. Prattikament inkun qed nikkoverjaw 5 lokalitajiet kuljum, ovvjament mhux il-lokalità kollha, partijiet mill-lokalitajiet. Imma din il-ħidma għandna madwar 100 ħaddiem li qegħdin mobilizzati biss fuq is-sanitizzar u diżinfettar tat-toroq. Matul il-jum tas-sibt ġew imnatfaw ffumigati wkoll il-pjazza ta' Ħalbalzan u anke żoni fl-Iklin. F'Ħalbalzan ġew natfa diversi bankijiet kif ukoll il-band li jinsab fil-pjazza. Dan hekk kif fuq ċertu ċuħ ta' affarijiet, il-virus tal-COVID-19 jista' jibqa' jgħix għal numru ta' sigħat jekk mhux jiem u allura l-proċess ta' diżinfettar huwa importanti. Din mhix l-unika ħidma essenzjali minn dan id-dipartiment. Fil-fatt minħabba żieda ta' ħwienet li joffru s-servizz ta' takeaway, żdied l-iskart fit-toroq minħabba persuni li jarmu fil-pubbliku. Għalhekk intensifika x-xogħol f'dan il-qasam sabiex tinżamm l-indafa f'postijiet pubbliċi. Minkejja l-fatt li d-domanda għas-servizzi ta' dan id-dipartiment żdiedu b'mod sinifikanti, is-Sur Degwara stqarr li d-dipartiment ħa opportunità bis-sitwazzjonijiet rari li ġebet magħha l-pandemija. Rigward manutenzjoni ħadna l-opportunità wkoll biex ċertu postijiet fejn hemm inqas traffiku naraw li ssir manutenzjoni meħtieġa fit-toroq tagħna nieħdu l-opportunità kif qed jieħdu entitajiet oħra governattivi li l-pajjiż inġuh isbaħ u jkun ippreparat għal meta ta' din il-pandemija.